Fil-katekiżi tagħna llum eżistija jinkomplu hekk nirriflettu ftit dwar it-tiġdid tal-ħajja tal-Knisja. L-Knisja dejjem qiegħda fi proċess illi tiġġedded, jiġu mumenti partikolari fl-istorja tagħha illi jkunu biex ngħidu hekk mumenti iktar qawwija meta Knisja tinsab f'sali pit-toroq u dejjem dak huwa mument illi l-Knisja dejjem tieħu nifs ġdid. U f'dan id-dawl li nixtieq naqsam magħkom illum u f'katekeżijiet oħrajn ġejjin realtà partikolari li hija fil-qalba tal-ħajja tat-tiġdid tal-Knisja. U nixtieq nitlaq riflessjoni tiegħi mill-ktieb tal-profeta Ġeremija, kapitlu 6, vers 16. Inħeġġiġkom sabiex jekk huwa possibbli anke f'dan il-mument tal-katekeżi illi issibu l-kelma Alla jkollkom il-Bibja ħdejkom u tqalbu dawn it-testi li nkun qed nikkwota. Kif ħansemmi anke diversi drabi huwa ħafna importanti eżisti li aħna nkunu mitħla tal-kelma Alla. Mhux biss nisimgħuha fil-qudies imma li nqalbuha bidejna. Għandna bżonn ħafna eżisti. Mela sibu ktieb ta' Ġeremija, kapitlu 6, vers 16. Jgħidilna hekk, dan jgħid il-mulej, iqfu fit-toroq u ħarsu, staqsu għal modijiet ta' dari, fejni it-triq it-tajba u aqbdu lila, u hekk issibu il-mistrieħ għal ruħkom. Imma huma wieġbu fiha ma nimxux. Hawnhekk immaġinaw eżistijej illi il-poplu ludi qiegħed f'mument fejn ma mexiex mal-patt ta' Alla, kien diżubbidjenti, għal 3 dnubiet prinċipali li kien l-idolatrija, meta kien qed jadura l-Atfoloz fosthom mill-Alla Baal, l-alleanza politika, meta il-poplu ma baqax jistrieħ fuq Alla għar-rebħiet tiegħu, għall-akkwisti tiegħu, għall-iżvilupp tiegħu, imma beda jistrieħ iktar fuq il-qawwiet umani politiċi bħalma kienu l-Babilonja u l-Assirja. U t-tielet dnub kien illi kienu jinjoraw il-foqra, l-inġustizzja soċjali. Dawn huma it-3 dnubiet tal-poplu ta' Israel: l-idolatrija, l-alleanza politika u l-inġustizzja soċjali. U allura Alla kienet qajjem il-profeti sabiex iwidbu l-poplu ħalli jikkonverti minn dawn it-3 dnubiet prinċipali. U jekk il-poplu ma jismax kellu jibati anke l-konsegwenzi tal-azzjonijiet tiegħu. U Alla kellu jgħaddih mill-eżilju tal-Babilonja biex isaffih, jippurifikah minn dan id-dnub tiegħu, minn daw it-3 dnubiet prinċipali, u jerġa' joħolqu dejjem aktar f'poplu ġdid, poplu imġedded. U f'dan il-kuntest li għandna din il-kelma tal-profeta Ġeremija li qed propju fil-bidu tiegħu qed iħabbar il-poplu qabel ma jidħol fl-eżilju. Iqfu fit-toroq u ħarsu, qegħdin f'sali pit-toroq. Hija xena simbolika li turi s-sitwazzjoni tal-poplu fi x'inhuwa f'salib it-toroq x'għażliet sejjer jagħmel. Staqsu għal modijiet ta' dari fejn it-triq it-tajba waqbdu lila, u hekk issibu l-mistrieħ għal ruħkom. Imma ma jwieġbu fiha ma nimxux. Eżisti din il-kelma faċilment napplikaw anke lina aħna fil-mixja tagħna, anke fis-sitwazzjonijiet lokali tagħna f'Malta, fil-Knisja u fis-soċjetà. Aħna tant drabi pajjiżna u f'salib it-toroq ta' deċiżjonijiet ġodda. Deċiżjonijiet fejn ikunu ħajmissu il-ħajja tal-bniedem. Deċiżjonijiet illi imissu il-qafas soċjali tagħna. Deċiżjonijiet li jmissu ma x'jagħmel familja, ma x'jagħmel żwieġ. Deċiżjonijiet li jmissu ma realtajiet daqshekk profondi. U aħna niġu f'salib it-toroq quddiem dawn ir-realtajiet. Il-kelma Alla tgħidilna illi f'dawn is-salib it-toroq aqbdu il-modijiet ta' dari. Ċertament din hija kelma li tista' tinstema' b'mod ħafna
ħanitek ikraħ. Li isna għaldu morru għall-antik. Edinna il-profeta qabdu l-modijiet ta' dari, x'kien dak li fil-modijiet ta' dari kien tajjeb? X'kien dak li fil-modijiet ta' dari sewa? X'inhu dak li mill-modijiet ta' dari li Alla irid? Tajjeb ngħidu li l-poplu wieġbu fiha ma nimxux, ma ridux il-poplu jaqbad il-modijiet ta' dari, irrifjuthom ċaħadhom. Però rridu nistaqsu aħna xi jrid Alla meta qed jgħidilna qbdu l-modijiet ta' dari. Ir-risposta nsibuha fl-ittra lil Lut kapitlu 11 vers 2. Jekk aħna nsibu dil-littra lil Lut kapitlu 11 vers 2, f'din il-kelma il-mulej jgħidilna hekk permezz tal-awtur tal-littra lil Lut. In-nies tal-imoddi oġbu lil Alla sewwa sew għaliex kellhom il-fidi. Mela it-triq ta' dari il-modijiet ta' qabel li l-mulej qed jitlobna biex infittxu huma il-modijiet tal-fidi. Eżistijej. Missirijietna oġbu lil Alla minħabba il-fidi tagħhom fih. Missirijietna mhux qed ngħid sempliċement għall-antenati tagħna ħutna Maltin, imma fil-kuntest tal-kelma t'Alla. Din l-ittra lil Lut meta qed titkellem minn dawn missirijietna li oġbu l-Alla, n-nies tal-imoddi l-Alla oġbuh sewwa x'kellhom il-fidi, toħodna għall-istorja tas-salvazzjoni. L-ittra lil Lut kapitlu 11 nistgħu ngħidu għall-Hall of Fame tan-nies tal-fidi, dawn li huma l-pjunieri tal-fidi. U dawna allura toħodna propju għall-istorja tas-salvazzjoni li tibda mill-Ġenesi, mill-bidunet. In-nies kbar kifex u l-fidi b'mod partikolari jissemma anke Abram. Imma hawnhekk għandna ħaġa ħafna ċara li dak huma oġbu lil Alla u triq li mxew fiha kienet it-triq tal-fidi. Hija dan eżistijej li Alla aħna noġbuh fih. Din nixtieq nagħmel enfasi għaliex xi drabi aħna mingħajr ma nindunaw tant aħna bombardjati bi kliem u b'messaġġi u xi drabi anke il-mod kif xi wħud jitkellmu anke f'ambjenti tal-Knisja. Eżistijej, donnu l-Alla kulħadd joġbu kollox. Donnu ma Alla jgħaddi kollox. Donnu biex nemnu li Alla jħobbna, ġifieri Alla jrid jaċċetta kull ma aħna għamrinna f'moħħna, kull ma aħna jidrinna li għandna nagħmlu, kull ma għandna naħsbu li għandna nibnu s-soċjetà fuqu. Eżistijej. Dan huwa ingann. Il-Alla mhux kollox joġbu, mhux kollox jgħaddi, mhux kollox xejn u xejn. Il-mulej aħna noġbuh daqskemm għandna il-fidi fih u l-azzjonijiet tagħna, id-deċiżjonijiet tagħna fil-ħajja ta' kuljum, fil-ħajja tagħna bħala Knisja, ħajja tagħna bħala soċjetà huma mibnija fuq il-fidi. L-ittra lil Lut kapitlu 11 vers 6 tgħidilna b'mod ċar. Mingħajr il-fidi ma jistax ikun li wieħed joġob lill-Alla. Mingħajr il-fidi ma jistax ikun li wieħed joġob lill-Alla. Ma jistax ikun. Eżisti. Mingħajr il-fidi aħna l-mulej ma nistgħux noġbuh. Ejjew ma nkunux ingannati. Ejjew ma naħsbux li aħna noġbu l-Alla li x'namlu ma nafxiex. Mingħajr il-fidi eżisti maħniex nimxu fit-triq tal-qaddisin. In-nies ta' qabilna, ġifieri il-qaddisin ta' qabilna, imxew it-triq tal-fidi mal-mulej. U propju huwa dan illi jekk f'dan iż-żmien nixtieq f'daw il-katekiżijiet nirriflettu ftit fuq ir-rigal, fuq id-don, fuq il-virtù tal-fidi fil-ħajja tagħna. Aħna jekk ridu nkunu insara ta' vera, jekk ridu nkunu dixxipli awtentiċi ta' Ġesu, ir-relazzjoni tagħna mal-mulej tkun mibnija fuq il-fidi. Hija relazzjoni ta' fidi u se naraw aspetti differenti
tal-fidi fil-mixja u fil-ħajja tagħna. Jekk iridu noġbu l-mulej, jekk iridu nkunu qaddisin, aħna irridu nkunu nies ta' fidi. U din nixtieq nagħmel enfasi li aħna irridu nkunu l-qaddisin ta' żminijietna. Aħna qegħdin hawnhekk għaliex il-qaddisin ta' qabilna għaddewna l-fidi, għax il-fidi rridu ngħadduha minn ġenerazzjoni għall-oħra. Aħna eżistijej inħossuha ġewwa fina li aħna għandna responsabilità morali, responsabilità fil-kuxjenza quddiem Alla għal ġenerazzjonijiet ta' warajna. Is-sabiħ tal-ħajja mhux x'gawdejt int fajtek, imma x'tħalli wara ħajtek. Ħarsu lejn tant qaddisin illi wara ħajjithom għadna nduru li naqraw il-ħajja tagħhom, naqraw il-kitbiet tagħhom, naraw l-eżempji tagħhom. Aħna nħarsu lihom u jsostnu l-fidi tagħna llum. Ħudu San Franġisk għext 800 sena ilu. Kemm tant nies għadhom iħarsu lejh u jissaħħaħ il-fidi tagħhom illum il-ġurnata eżistijej. Int li qed tisma' tkun il-qaddisa tal-lum li tispira n-nies ta' għada, li tispira l-ġenerazzjoni li jmiss. Ġesu f'kull ġenerazzjoni iqajjem persuni għax Alla dejjem iwieġeb persuna eżistijej. Alla jqajjem persuni biex jagħmilhom sinjal tal-fidi. Ħudu Malta kemm tant minna aħna nistgħu ngħidu grazzi il San George Preka li aħna għandna l-fidi. Ma naħsibx li nisseġera eżistijej jekk ngħid li kieku ma kien San George Preka bl-opra qaddisa li l-mulej nebħu biex jagħmel. Naħseb jiena Malta ma nafx fejn tkun il-fidi. Aħna eżistijej għandna dir-responsabilità li rridu ngħaddu il-fidi ta' warajna. Ma ngħadduhiex biss bit-tagħlim, bil-prietki, imma bil-ħajjitna stess issir sinjal ta' ħajja mibnija fuq il-fidi. Aħna rridu ħajja mhux kon il-fidi eżistija jista' jkollha żewġ aspetti. Jista' jkollha l-kontenut ta' xi aħna nemmnu. Tajjeb, u dak qiegħed kollu fil-kredu, dak qiegħed fil-talim tal-Knisja. Ċertament aħna rridu ngħaddu dak ukoll minn ġenerazzjoni għall-oħra u l-xulxin b'fedeltà lejn il-mulej. Però l-fidi mhix biss kontenut ta' veritajiet, imma l-fidi hija wkoll relazzjoni ma' Alla, relazzjoni personali, ħajja ma' Ġesu, intimità mal-mulej. Għaliex drabi aħna nistgħu l-fidi nirriduċuha biss fuq it-talim tal-veritajiet tal-kelma t'Alla u t-talim tal-veritajiet tal-kelma t'Alla kif tfissirhomna, tallimhomna, tapplikahomna il-Knisja. Imma dak biex ngħidu hekk huwa aspett ta' xi tfisser il-fidi. Il-fidi hija wkoll din ir-relazzjoni ħajja mal-mulej. Eżistijej aħna xi drabi ħadd ma jew għalih, ma jiena f'daw il-katekeżijiet inkellimkom minn qalbi ta' isuhom qed nitkellmu taħdita bejnietna qalb ma' qalb. B'dan l-ispirtu inħoss li għandi nkellimkom. Xi drabi aħna maħbubin tiegħi ngħixu fuq il-livell ta' is-sagramenti ġibnihom issa obbligu u riti illi aħna niċċelebraw. Imma mbagħad il-qalb tagħna fejn hija ma' Alla. Xi drabi anke l-Knisja faċilment illi nirriduċuha għal istituzzjoni li tagħti servizz. Tagħti servizz ta' qrar, servizz tal-mamudija, servizz ta' sbiċ, servizz tal-qudies, inti mort ħadd is-servizz u tlaqt lem. Imma fejn il-komunità? Il-Knisja mhix istituzzjoni biex tagħti servizzi. Il-Knisja hija komunità li tgħix u tiċċelebra l-fidi u l-imħabba. Ġifieri din il-fidi mhix xi ħaġa personali, ħaġa komunitarja, ħaġa li aħna niċċelebrawha, ngħixuha flimkien u flimkien ma' Alla, mhux biss fil-mumenti li niġu flimkien, dawk huma estremament importanti, imma nkomplu ngħixuha wkoll fil-mumenti li aħna waħedna fil-ħajja tagħna ta' kuljum mal-mulej. Il-fidi trid issir stil ta' ħajja. Mhux meta mmorru l-qudies inġibu ruħna mod, u mbagħad kif noħorġu mill-qudies inġibu ruħna mod ieħor.
mhux il-ħadd nitolbu fil-qudies u matul il-ġimgħa it-talba alla mamlu. Mhux immorru nitqarbnu, imma mbagħad dik it-tqarbina ma nsarfuwix. Tqarbina x'tagħmel tqarribna lejn il-mulej għalhekk tqarbina u tqarribna lejn xulxin. Ma biex matul il-ġimgħa mbagħad ebbendenship Alla u ebbendenship il-komunità nisranija. Mhux nisimgħu il-kelma tal-Alla fil-Vanġelu il-ħadd u matul il-ġimgħa qatt ma nerġu naqraw il-Bibja, qatt ma naqraw l-Iskrittura. Għandna bżonn eżistijej nagħmlu qabżiet radikali kbar fil-mod kif aħna qegħdin ngħixu ir-relazzjoni tagħna mal-mulej. Ma nistgħux naqfluha fis-sagramenti li niċċelebraw u nifqu hemmhekk. Ma nistax immorru nqerru għax inħossu li għamilna xi ħaġa ħażina u morru nitolbu maħfra l-mulej. Imma mbagħad fejn qiegħda l-indiema vera barra mill-qrar? Kemm qed naħdem fuq innifsi fil-verità barra l-mument tal-qrar? Kemm qed niġġieled miegħi nnifsi biex jiena ma nidnibx? Eżistijej, il-ħajja ta' il-fidi tkun ħajja sħiħa. U nixtieq inħeġġiġkom eżistijej sabiex aħna nagħmlu ħilitna. Għax il-mulej ridna qaddisin. Ġesu lilek ridek qaddisa. Persuna li inti l-mulej tafdaħ. Persuna li inti tgħix ma' Ġesu. Tgħix ma' Ġesu fuq ix-xogħol, tgħix ma' Ġesu id-dar, tgħix ma' Ġesu meta qed tistenna fil-kju, meta mort taqta' xarek, meta mort vista l-isptar, meta sifirt, meta mort tuħu drink, meta mort is-sinema, meta mort hike, meta mort il-baħar, meta mort wine bar, meta mort tagħmel facial, meta mort il-gym, meta mort il-jogging, meta mort għall-exercise, meta mort għad-dieta. Ġesu, ma naf dejjem irdu ngħixu miegħu f'dak kollu li nagħmlu. Eżistijej, hija ħajja sħiħa li aħna rridu ngħixu ma' Ġesu. Il-fidi trid toħroġ f'din ir-relazzjoni li tidħol f'kollox. Malla aħna għandna relazzjoni issa ta' żwieġ eżistijej. Ħudu koppja li huma miżżewġin. Ma jkunux inħin kollu flimkien, imma ma jfissirx li huma miżżewġin biss meta huma flimkien. L-imħabba tfisser li inti ġġor il-persuna l-oħra fik. L-imħabba hija li inti ġġor meta ngħidlek inħobbok ifisser inġorrok fija. Iż-żwieġ dak li għamel jekk qiegħed fuq ix-xogħol ir-raġel jew il-mara, ma jfissirx li fuq ix-xogħol mhix miż-żewġa għalkemm fiżikament mhux flimkien imma jġorru lil xulxin f'moħħhom u f'qalbhom. U aħna ma' Ġesu hekk eżisti. Aħna rridu nġorru lil Ġesu ġewwa fina kontinwament. Aħna f'kollox ngħixu miegħu, kollox nagħmlu miegħu. Issa aspett ieħor tal-fidi li San Pawl fit-tieni ittra lil Korintin kapitlu 5 vers 7 jenfasizza fejn tidħol il-fidi. Jgħid aħna ngħixu bil-fidi u mhux bil-viżjoni. Aħna ngħixu bil-fidi u mhux bil-viżjoni. Din il-kelma eżistijej aħna għandna bżonn ħafna fil-ħajja tagħna. Għaliex ittan drabi aħna il-mixja tagħna ta' fidi b'mod esperjenzali tibda fejn jien mort laqgħa ta' talb u vera bidlitek. Smajt katakezi u vera laqtitek. Mort mument ta' talb għal fejqan, il-mulej fejqek, għamel miraklu miegħek u bum, xi ħaġa xelet ġewwa fik. Għaddejt minn kriżi dort lejn Alla, sibt il-paċi fih u inti bdiet il-mixja tiegħek ta' fidi. Ma jista' jkun illi aħna il-mulej għal-grazzja tal-Alla jagħtina daw il-grazzi fl-imħabba u l-ħnina tiegħu. U Alla jibqa' jagħmel daw l-affarijiet fi żminietna għaliex Ġesu huwa ħaj u għandna nistennew jagħmelhom. Però rridu nirrealizzaw li biex nikbru fil-mixja ta' fidi, aħna rridu bil-mod il-mod noqogħdu attenti li ma nimxux fuq l-emozzjonijiet li l-esperjenza ta' Alla tatina. Issa ħanamlu ċara bidunet, l-emozzjonijiet mhux xi ħaġa ħażina. Imma l-emozzjonijiet eżistijej tafu kif huma fil-ħajja tagħna, inti daqqa tmur titlob u tħossok mamma mija maqtuħ festasi, tħossok fis-seba' sema, donnok m'intix iktar tmiss l-art.
U darb'oħra tmur titlob quddiem is-sagrament u isek bej Ġesu fis-sagrament fl-Ewkaristija u ġebla iżu m'hemmx differenza. Qatt ma ġrakom tħossukom hekk, daqqa tħossuk b'ħafna fidi fil-qalb tiegħek u tħoss l-imħabba talla u entużjażmu u tittevanġelizza u tittikkonverti n-nies u tistaqleb id-dinja ta' taħt fuq. U jiġu momenti li minn dan kollu ma tħoss xejn. Assolutament. Jekk ma tħossokx bil-maqlub. Allura x'jiġri meta tħossok tajba fit-talb, meta tħossok tajjeb fit-talb titlob ħafna u meta ma tibqa' tħoss xejn fit-talb taqaf titlob. Din hija aħna ma ngħixux b'daw il-viżjonijiet, aħna ma ngħixux b'daw l-emozzjonijiet, b'dan il-ħass, meta l-mulejja tijunna, it's a bonus, neħdu pjaċir bih. Però ma nix nitolbu u ngħixu fil-fidi minħabba daw l-esperjenzi, jew biex niġru warahom, għax il-mixja ta' fidi tagħna ma timmaturax, eżistijaj. Aħna ma nistgħux nimxu skont l-emozzjonijiet kif ikunu fil-ħajja tagħna. Irridu nimxu fuq xi ħaġa iktar bażika kif sejrin naraw il-qudiem li hija l-kelma talla. Imma mhijiex dak li jiena inħoss jew dak li jien ma nħoss. Il-fidi mhijiex ħass eżisti. U din nixtieq ninkoraġġikom għaliex jista' jkun li fil-mixja tagħna eżis ikun hemm min beda jimxi. Imbagħad kif ċerta entużjażmu tal-bidu ma jibqax hemm, qisu jerġa' jibqa' imajna. U fil-li f'dak l-entużjażmu kollu tmur qudiesa waħda tnejn titlob ir-rużarju taqra l-Bibja, tmur tara l-morda titkellem dwar Ġesu. Imbagħad bum, jaqaf kollox. Jew tibda tnaqqar kollox. Għaliex dak l-entużjażmu m'għadux hemmhekk, għaliex ġew il-problemi tal-ħajja. Ħbieb, aħna ngħixu bil-fidi u mhux bil-viżjoni. Ejda lilek innifsek. Irrid ngħix bil-fidi u mhux bl-emozzjoni. Irrid ngħix bil-fidi mhux b'dak li jiena nħoss. Irrid ngħix bil-fidi, irrid ngħix bil-verità. Mhux kif ifettilli l-moħħ tiegħi. Nagħmlilkom kuraġġ jekk xi ħadd minnkom waqaf fid-din il-mixja ta' fidi u bħalissa qed issegwi del katagezi, jekk waqaf għaliex m'għadek tħoss xejn fit-talb, etc. Come on! Timxix fuq il-ħass. Ejjew nimxu fuq il-verità li tgħidilna l-kelma talla. Anke jekk ma nħoss li Alla jħobbni, il-kelma talla tgħidli li Alla jħobbni. Hawnhekk issa aħna fuq x'issa nibnu kif naraw il-qudiem. U x'ħan nibnu fuq l-esperjenza jew x'ħan nibnu fuq il-kelma. Maħbubin tiegħi. Qabel ma nagħlaq nixtieq illi hekk nagħmlilkom dan is-suġġeriment mill-qalb. Hekk fil-bidu se jkun aktar katekiżijiet fuq ir-realtà tal-fidi għax hija l-qalba aħna l-Knisja titġedded fil-ħajja tal-fidi. Hemmhekk isir it-tiġdid vera meta l-fidi tagħna tiġġedded. Ma nixtieqkom hekk mill-qalb tirrealizzaw ftit, aħsbu ftit sakemm ikollna katekiżi oħra. U jekk hemm bżonn ikdbu, għamlu nota, għamlu qrara, għamlu eżam ta' kuxjenza, tkellmu mal-mulej fuq dan. Araw ftit jekk verament l-argumenti tagħkom, ir-raġunamenti tiegħek, id-deċiżjonijiet tiegħek u mhix mibnija fuq il-fidi jew le. Jekk mhix mibnija fuq il-politiċi, jekk mhix mibnija fuq l-argumenti għax jaħasra u miskin u kieku kont jien u li kieku kienu wliedi u li kieku ma nafx min, naf li dan id-diskors uħud jista' forsi anka jurtom jew iweġġaħħom, però eżistijaj. Għandna bżonn niċċekkjaw fejn aħna fil-verità. Għaliex jista' jkun illi inwarbu il-fidi minħabba daw l-affarijiet oħrajn illi anka jekk fl-esperjenza tagħna ħanidu hekk jieħdu over minħabba weġġat, minħabba sitwazzjonijiet ibsa, imma proprju hawnhekk fejn aħna msejħin biex ngħixu l-fidi tagħna. Kif ħan naraw il-qudiem il-fidi tgħaddi mill-mumenti ta' tlam, mhijiex dejjem mumenti ta' dawl, il-fidi xi drabi ssalbek. Il-fidi xi drabi ssalbek. Imma ejjew naraw ftit. Neħtlu ftit sew fina nfusna. L-argumenti tiegħi, ir-raġunament ta' moħħi, id-diskors tiegħi, l-għażliet li qed nagħmel fil-ħajja tiegħi. L-idejat li jiena nippuxja, li jiena nippromovi, li jiena naqbel magħhom fis-soċjetà.
huma ispirati mill-fidi jew le. Għamel eżami ta' kuxjenza bis-serjetà. Itlob lill-Ispirtu Santu hekk li jkebbes fik din ir-realtà tal-fidi biex ħajtek kollha tkun ispirata mill-fidi tiegħek f'Ġesu.